Pajjiżna qed jitmexxa minn gvern li għalih xejn mhu xejn u dan kollu għax għandna gvern li tilef il-kontroll tas-sitwazzjoni. Hekk qal l-avukat Bernard Grech, kandidat għall-elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista, f'messaġġ li xandar fil-paġna tiegħu fuq Facebook. Bernard Grech kompla li hu ta' tħassib kif bid-deċiżjonijiet tal-gvern ta' Robert Abela il-poplu kollu qed ibati l-konsegwenzi iżda aktar minn kulħadd l-anzjani. Fid-dawl ta' dan kollu, is-Segretarju Parlamentari Silvio Parnis għandu jerfa' responsabilità politika tiegħu minflok ma jinħeba biss wara Rowley Pawley. Bernard Grech kompla li jekk Parnis ma jerfax responsabilità minn reħ għandu jkun il-Prim Ministru nnifsu li jiddeċidi. Għandu jikkonsidra il-pożizzjoni tiegħu. U jekk dan ma jagħmlux, il-Prim Ministru Robert Abela għandu jieħu passi hu. Mhuwiex aċċettabbli li f'din is-sitwazzjoni min huwa responsabbli ma jidirx. U allura jiena nsaqsi, xi pjan, xi strateġija għandu l-gvern f'dan il-qasam. U għalhekk temm jgħid li l-poplu għandu bżonn oppożizzjoni kostruttiva u Partit Nazzjonalista li jkun il-gvern alternattiv li tant għandu bżonn pajjiżna.